Fit-28 ta' frar tfakkar il-140 anniversarju minn mindu beda s-servizz tal-ferrovija f'Malta. Is-sibt filgħodu Net News żar wirja li qed tittella fl-istazzjon tal-ferrovija ta' Birkirkara fejn seta' jara u jammira x-xogħol tal-Fondazzjoni Malta Railway u kif ukoll ix-xogħol ta' dawk kollha involuti biex ikomplu jkabru l-għarfien tal-vapur tal-art f'pajjiżna. Tkellimna ma' Paul Gallia, l-fundatur u chairman ta' din il-fondazzjoni, fejn għalinna aktar dwar il-ħidma li saret fl-aħħar snin biex l-istorja tal-ferrovija f'Malta ma tintilefx. Bil-flus li ġew mill-Unjoni Ewropea, flus illi tawna il-mezzi biex hawnhekk minn ġewwa nirranġaw li jkun attrezzat biex għada pitada hawnhekk ikun mużew den għal-Maltin, għall-Awċin, għal-Karkariżi, għal-barranin li jżuru gżirietna li l-inna apparti il-wirt ta' missirietna jamlinna unur kif jixraq lil-Malta, kif jixraq lil-Maltin. Aħna l-wirja tagħna għandna artifacts relatati mal-railways, mhux biss ta' Malta, anki l-Ingilterra għandna railway layouts, għandna tram, layout ta' tram, daw kollha għadhom qegħdin isiru ġet noruhom lin-nies. Għandna xogħol ta' inġinerija preċiża main li steam engines. Apparti minn dana kollu għandna anki affarijiet relatati mal-ħajja soċjali, mal-iżvilupp soċjali fi żmien il-ferrovija. Iltqajna wkoll ma' Michele Kirkop fejn ħadem fuq numru ta' arloġġi tal-epoka tal-ferrovija f'pajjiżna u spjeganna il-funzjoni tal-arloġġ. That's how I started getting more experience. I started practicing a bit more, fixing more restorations. And that's where I continue eventually. And I preferred keeping it as a hobby basically, because then like when I go up, because you probably might say if I want to be a clock repairer or anything, but I think over here it's best because if I keep it as a hobby, and that I get another job eventually. Il-pubbliku jista' jattendi għal din il-wirja sal-ħadd 5 ta' Marzu fejn wieħed se jkollu l-okkażjoni jkun parti minn eżibizzjoni ta' mezzi ta' trasport li kienu jintużaw fl-imoddi f'pajjiżna.